Il-Moviment IVA, divorzju IVA, Żwieġ jgħid li deċiżjoni tal-Awtorita tax-Xandir li twaqqaf żewġ spots minn tagħha milli jkomplu jixxandru bħala vjolazzjoni ta' dritt tal-espressjoni kif protett f'artiklu 10 tal-Konvenzjoni Ewropea. Il-Moviment jirrimarka li dak li qed jidher fiż-żewġ spots hija opinjoni li l-istess Monsinjur Charles Vella diġà għamel pubblika fuq programm televiżiv. Monsinjur Charles Vella bħala fundatur tal-Moviment kana kien għalhekk. Divorce does not scare me. In fact, fejn hemm id-divorzju, ma jfissirx li spiċċa iż-żwieġ Kattoliku. Għal darba oħra il-Moviment ikkonferma li sabiex jintuża dan il-filmat intalab il-kunsens kemm tal-istazzjonu anki tal-produttur tal-programm bla aġenda. Iż-żewġ spots ġew approvati mill-Awtorità tax-Xandir u sansitra dawn ix-xandru darbtejn fil-ġurnat ta' 12 ta' Mejju. Kien biss wara l-Awtorità rċevet il-ment miktub għan-nom ta' Monsinjur Vella li din b'mod immedjat waqqfet dawn iż-żewġ spots. Fir-rikors il-Moviment IVA għad-divorzju IVA Żwieġ jgħid li d-deċiżjoni tal-Awtorità tax-Xandir hija forma ta' ċensura u limitazzjoni li qed twaqqaf il-Moviment milli jesprimi ruħu b'informazzjoni li diġà tinsab fid-dominju pubbliku.